Mela, illum ma stennejtx li se nara il-logħba li se nara u ma stennejtx li ser nagħtu l-ispettaklu li tajna ħbib tiegħi. Inter erba' Ġenova xejn logħba fejn ngħidu hekk ftaħna bil-briju u ftaħna billi tajna spettaklu lill-pubbliku preżenti għal logħba li kien hemm fil-Giuseppe Meazza kif ukoll aħna wkoll il-parti ta' interesti li kon qegħdin naraw din il-logħba. Niskużaw hekk forsi il-vuċi qiegħda naqra baxxa, ma tistgħu tistennew li wara rebħiet importanti l-ajjat tal-gowl ovvjament ser inaqsu naqra l-kwalità tal-vuċi, ma insomma bla dubju li kellna rebħa li naħseb tat ġa messaġġ l-avversarji li jisma' jista' jkun se nkunu hemm għalkemm nagħmel appell biex inżommu saqajna mal-art. Logħba li mill-ewwel bdiet b'gowl ta' Milan Skriniar bir-rasu mbagħad dak li jinqis bħala l-plejer tal-logħba tal-lum li qed taraw ħdejja eżatt Hakan Çalhanoğlu magħruf ukoll bħala Turkish Delight skurja gowl mill-isbaħ minn barra l-kaxxa wara li tal-assist tal-gowl ta' Milan Skriniar u nixtieq naftit biex nieħu wkoll l-okkażjoni nirringrazzja lil dak id-diriġent kbir ta' Paolo Maldini illi ma ġeddiċ il-kuntratt ta' Çalhanoğlu u llum rejnih jagħmel din logħba kbira li jagħmel u ma ġeddiċ il-kuntratt ta' Donnarumma illi telaq lej Pariġi biex isaħħan il-bank bħalma mill-bieraħ. Proset lil Maldini, keep it up, sejjer tajjeb, jalla tibqa' sejjer hekk. U ovvjament issa naraw se jiġri fil-kampjonat għaliex ma rridx nidher daqshekk arroganti. Biss kelmu bħalli tajb li ngħidha Inter li ddominajna l-logħba ma nistax ngħid kollha labu tajjeb u kien hemm ħafna spunti li ħadd pjaċir bihom ukoll. Dzeko gowl u assist, Voldiri, Vidal gowl u assist, Turu l-Lager illi żgur kien l-iktar sorpriża pjaċevoli fil-logħba tal-lum. Insomma, bravi ragazzi, bravo Ximone illi beda l-avventura tiegħu mal-Inter b'rebħa tajba. Importanti issa li nżommu saqajna mal-artu jalla as we go along inkomplu naraw dan il-lob sabiħ u dawn ir-riżultati. Ħarsitna issa tmur fuq il-logħba ta' nhar il-ġimgħa fid-9 kontra l-Verona, logħba li jien inqis bħala triki ħafna imma li għandu jirritorna Martinez u nisperaw li t-tim ikompli jingana b'dan il-mod kif ingana. Issa ovvjament nistennew biex naraw Juventus se jagħmlu kontra Udinese għada u Milan se jagħmlu kontra Sampdoria nhar it-tnejn li ġej biex naraw kif se jirrispondu għal din l-wirja spettakolari illi urejna ġewwa l-Meazza illum tista' tgħid għalkemm il-video qed jiġi rekordjat il-ħadd bil-lejl. Għalissa naqaf hawnhekk dak li kelli ngħid naħseb li jettu parentesi żgħira grazzi wkoll lil min segwa l-live link li għamilt il-biraħ fl-Istadium Nazzjonali, grazzi wkoll tal-feedback li qed tuna tal-programm l-intervista, feedback li qed nieħu ħafna pjaċir bih. Komplu segwuna fuq il-paġni tagħna ta' Facebook u ta' YouTube fejn fihom qed intellaw diversi kontenut. Il-programm tal-intervista tal-ħamis li ġej se jkun fuq il-polozz ta' Champions League għal daqstant hemmhekk ukoll se ngħid tiegħi fuq il-grupp tal-Inter, però ħantikom previżjoni minn issa non l-isfortuna l-għandna qed nistenna li niġu mal-PSG. Komplu segwu il-paġna tagħna ta' Facebook u sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ħadd ittep il kulħadd u ħudu ħsieb.